Hemm biżżejjed miżuri tal-Gvern. Iddikjara dan il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima meta ġie mistoqsi dwar il-proposta importanti ta' Child Trust Fund illi preżenta l-Partit Nazzjonalista fejn wilt se jingħata 5,000 euro li bl-interessi jkomplu jiżdiedu sakemm il-wilt jagħla 20 sena. Jirriżulta li l-Gvern minflok adotta proposta li bosta faħru qed jibqa' jiddikjara illi hemm pataflun miżuri tal-Gvern f'kelm oħra li hemm huwa biżżejjed. Però metlix fuq il-Child Trust Fund jekk kieku timplementaħi. Ringrazzjak. Diġà kif għatlek aktar qabel kellek diversi miżuri li huma benefiċċju. U di tista' tiżdied magħhom laqta li huma ta' benefiċċju. U minkejja li dan il-budget ma preżentax soluzzjonijiet dwar it-traffiku u l-overpopulation fost l-oħrajn, Clifton Grima insista illi dan huwa l-aqwa budget fl-istorja. Jiena ngħidlek illi dan bil-fatti huwa l-aqwa budget illi qatt kellna. Inti tagħmel Nistax il-trasport, l-overpopulation, nista' nagħmellek lista. Okay. Fil-waqt li baqa' jindika li l-proposta se tkun qed tiġi ignorata kompletament mill-Gvern. Ma rispondejtniex jekk taqbilx li f'20 sena tfal forsi jkollhom bażi għal post pereżempju jew għal startup. Jekk naħseb wieħed jitkellem dwar il-bażi għal postom menu għandek diversi miżuri, ħemel ta' miżuri illi Gvern Laburista. Sta tiżdied din ukoll ma taqbilx ma' allura. Laburista għamel fl-aħħar snin. Dan għamilhom il-Gvern Laburista. Il-Partit Nazzjonalista preżenta proposta fejn kull wilt jingħata 5,000 euro li jiżdied bl-interessi sakemm il-wilt ikun jista' jaċċessa l-flus ta' 20 sena. Iżda l-Gvern ma qalx imqar kelma waħda favur din il-proposta tant importanti.